L-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Joseph Muscat issa ddikjara li jrid jibqa' jżomm kontroll tal-Partit Laburista tant li jeddet li mhux se jħalli lil ħadd jużah biex jipprova jkissirlu il-moviment li benahu. Muscat għamel din id-dikjarazzjoni meqjusa minn ħafna bħala botta diretta lis suċċessur tiegħu Robert Abela f'filmat ieħor li xandar fuq Facebook ftit jiem wara li sarlu rejd fid-dar tiegħu ordnata mill-qorti. Il-moviment illi bnejna flimkien mhux se jitkisser, ħajibqa' b'saħħtu, għandu jibqa' b'saħħtu l-ewwel wieħed nara illi dan il-moviment jibqa' b'saħħtu. Filmat iddominat ukoll minn attakki kontinwi fuq l-istituzzjonijiet tant li sejjaħ ir-rejd bħala teatru sħiħ. Muscat kompla bl-attakk fuq tmexxija ta' Abela billi tenna li qed ikollu jitkellemu għax inkella ħadd aktar ma kien se jitkellem. Wara dak li ġara inħoss li għandi nitkellem, ħossni għandi nitkellem għaliex naħseb ċertu affarijiet jekk mhux ħanejdhom jien ma ħanejdhom ħadd. Għax ħadd ħadd din id-deċiżjoni x'imkien illi isir dan it-teatru sħiħ. Fl-istess waqt l-ewwel darba u ammetta li nata impjieg mal-kumpanija Svizzera Cuter li minn għandhom daħħal 60,000 euro. Madankollu fl-ebda ħin ma rrefera għal dak żvelat minn Metju Karwana Galizja fil-jiem li għaddew li Muscat kellu jingħata €900,000 iżda spiċċa ma rċevihomx kollha għax il-Bank Internazzjonali UBS għala il-kont tal-kumpanija. L-eks mexxej Laburista qal li se jkompli jitkellem u jispjega għax ma jridx ikun trattat b'xi mod inġust sempliċiment għax hu Joseph Muscat.